L-abbozz ta' liġi li preżenta l-Partit Nazzjonalista u li se jkun diskuss fil-Parlament il-ħamis u wieħed bla preċedent għax indirizza l-isfidi li pajjiżna għandu fil-governanza. Spjega l-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar f'kumment lin-Net News li għada li l-Parlament għadda mill-ewwel qari dan l-abbozz imressaq mill-Partit Nazzjonalista li jiġbor fih dax l-abbozz ta' liġi li joħolġu minn rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika wara l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja. U spjega li dan l-abbozz stressaq għax pajjiżna għandu bżonn il-governanza tajba li jista' joffriha biss il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech. Dak li se nkunu qegħdin nagħmlu nhar il-ħamis fil-Parlament se nkunu qegħdin nibagħtu messaġġ ċar li spiċċa żmien tal-kliem, spiċċa żmien tal-paroli, spiċċa żmien tal-gimmicks, irridu bis-serjetà lil dan il-pajjiż nagħtuh dak li verament jixraq. Robert Kutajjar kompla li l-gvern ta' Roberta Bel għandu jifhem li dak li ma milxu qed jagħmlu l-Partit Nazzjonalista għax hu partit responsabbli u li jrid il-ġid veru lil pajjiż. Dan l-abbozz ta' liġi se jkun diskuss il-ħamis li ġej meta l-Partit Nazzjonalista imissu jorganizza l-aġenda tas-seduta. Matula u dwaru mistennija jitkellmu diversi deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. U spjega li peress li l-abbozz kien imressaq mill-Partit Nazzjonalista, id-dibattitu jinfetaħu jingħalaq minn deputati tal-istess partit.